Mela, ta' spiss nitkellmu fuq x'għandna nagħmlu, però ftit li xejn nitkellmu fuq x'm'għandniex nagħmlu. U llum fuq hekk illi ħanispjegalek, illum fuq hekk li ħanitkellmu, ħansemmilek ftit affarijiet żgħar illi jagħmlu ħafna nies, illi kieku ma jagħmluhomx ir-riżultati tagħhom iġbuhom ħafna iktar malajr u jkunu ħafna aħjar. L-ewwel qabel kollox, tikolx għax inti sarlek il-ħin biex tiekol, f'liema sens. Mela jekk pereżempju inti mdorri għal mod tal-kelma tikol 4 darbit kuljum. Però wasal il-ħin illi tikol il-lunch xejn sejħulu hekk u inti qatt m'għandekx ġuħ. Tisfurzax ilek innifsek biex tiekol jekk inti m'għandekx ġuħ. Tajjeb, speċjalment jekk diġà tħoss li għandek xi problema ta' obeżità jew inti forsi xi ftit overweight aktar u aktar. Iġġielx lil ġismek li jkompli jiekol aktar milli inti tiflaħ jew li inti għandek bżonn. Mela jekk qatt m'għandek ġuħ, stenna għal meta għandek il-ġuħ, jekk hu prattiku għax jekk imbagħad tgħidli isma' jekk ma nikolx issa għandit minn sigħat xift jiena. Il-waqt ma nista' nikol xejn aħjar nikol xi ħaġa issa, hemmhekk ċirkustanzi speċjali jistgħu jinqalgħu il kulħadd. Imma fimtu raġunament. Jekk nista' nikol aktar tard u qatt m'għandix ġuħ, ma nikolx għalissa. Number 2. Importanti wkoll illi tagħti tindifa il-kabord għaliex għax żball komuni ta' ħafna nies huwa illi jekk jaqbadhom xi naqra ġuħ jisnekkjaw fuq dak li għandhom id-dar. Ma tikx tort mhux milli għandi d-dar irrid niekol, aħjar milli nieqaf fil-kantuniera u nixtri xi ħaġa illi pereżempju mimlija żejt, tajjeb. Imma jekk jiena id-dar stokkjat b'affarijiet illi flok ma jgħinuni iktar ħarfixkluni, it-tendenza hi illi jew ħanażel nibqa' bil-ġuħ li ma tantx minna jissapportu l-ġuħ jew inkella ħammur għal dak li kell sfortunatament. Allura jekk inti minn qabel ma tixtrix ikel illi taf li mhux ħajajnek, dan mid-dar inti ma tistax tieklu, ovvja. Imma jekk minna ħalora ħat tixtri ikel li taf li ħajajnek, mela ħansemmu affarijiet li jistgħu jkunu anke ġol kabord. Xi lews, ġews, affarijiet ġol friġ bħal pereżempju Greek yogurt, forsi xi ftit ġobon mhux fi kwantitajiet kbar, bajt. U ikel ieħor li ma tantx ikollu bżonn tissir, imma kważi ħafna minnu tista' letteralment taqbdu tieklu, hemmhekk ħadd innota x'differenza ħadd tagħmel biżmien. Mhux illum stess, jew għada, avolja ta' dakinhar stess qabli jekk inti tikol xi ikel illi ma tantx huwa tajjeb għall bniedem ħadd tħoss jista' jkun xi ħruq ta' stonku. Hemm min jħoss xi jaġtu, saħansitra hemm min isofri anke minn xi diarea u anke sfortunatament kultant anke nirreġettaw letteralment l-ikel. Allura ċertu sintomi jista' jkun li l-ġisem jurina, però mhux bil-fors. Imma l-aktar riżultati nitkellem fuqhom illum huma r-riżultati tat-tul ta' żmien. Immaġina pereżempju inti għal mod tal-kelma illi minflok ma tibda tieħu ġelat ta' kuljum, minflok qed tagħmel pereżempju smoothie ta' kuljum. Aqqat il-kaloriji, aqqat it-sokkor li jkun fihom dawk il-ġelati. U mbagħad aqqat il-kaloriji u aqqat ftit sokkor li jkollu l-smoothie u tara li jkun hemm baħar differenzja, allura anke r-riżultati tiegħek ħadd tgawdihom aktar malaj. Żball komuni ieħor huwa li dak li jkun ma jsibx imqarr nofsija biex jagħmel l-exercise. M'hemmx għalfejn kuljum, imma minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa. Ma nsibux nofsija kollox minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa minn 48 nofsijat illi għandna kuljum. Aħsibha ftit. Nofsija waħda minn 48 nofsija li għandek fil-ġurnata. Ma ssibix biex tiċċaqlaq ftit. U ħantik paril tiċċaqlaq b'tali mod li tagħmel eżerċizzju li tieħu gost tagħmel. Mela jekk pereżempju jgħidulek imxi morru nomu, imma tiddejjaq tom, toqgħodx tinkwieta, forsi tmur tom u tmur iċċafċaf, però ma tqisux exercise inti. Imma inti ħadd tagħmel dak l-exercise forsi qabel il-baħar jew wara l-baħar li tieħu gost tagħmel. Le, l-inġaxfu biss mhuwiex eżerċizzju. Tajjeb jiġifieri inti ħadd tħoss illi meta qed titkellem pereżempju jekk kapaċi żżomm konverzazzjoni waqt li qed tagħmel l-exercise, dak ifisser li l-exercise mhux qiegħed jiċċellinġjak biżżejjed u għaldaqstant diffiċli bih qed tagħmel progress tal-anqas fiżiku. Qatt tifhimniex ħażita li tmur il-baħar, li tkun fin-natura bħal qalb is-siġar kif qed narawhaw, illi inti tieħu nifsijiet aktar puri dak huwa kollu tajjeb għall-moħħ. U tajjeb ħafna għax anke sintomu ieħor ta' min huwa obeżi pereżempju huwa li tipikament il-bniedem ikun stressjat ħafna. Tgħid li m'hawnx min hu stressjat u rqiq 100%. Però meta tibni ħaġa fuq l-oħra, mela jekk pereżempju problemi ta' obeżità qed jiġu mill-fatt li għandna problemi bl-insulina, illi jista' jkun li jkollna anke problemi bit-tajroid u tkompli żżid magħhom anke problemi tal-istress, daw ikomplu jakkumulaw u kif qed nitkellmu tkun iktar diffiċli biex dak li jkun inaqqas mill-obeżità tiegħu. Għaldaqstant, ħanerġa' ngħidlek, sib sempliċement nofsija illi biha inti ħadd tagħmel l-eżerċizzju li tħobb, dan ħajjejnek għal moħħok, għal ġismek u għaliex li anke kif jgħidu għal ruħek, tajjeb, għax anke għal ta' madwarek inti ħadd tagħtihom dak iċ-ċertu paċi u serenità għax il-burdata tagħna ħadd taffettwa anke
lil dawk in-nies ta' madwarna u ħanitolbok illi tagħmel l-għażliet għaqlin ta' meta tmur tixtri. Ta' tmur tixtri hemm ħafna pis fuqek illi dak li inti ħaddaħħal id-dar ħajjikol minnu mhux inti biss imma anke l-familja tiegħek. U kull pass żgħir jew kbir lura jew il-qudiem ħajwassal jew ma jwassalx għar-riżultati illi rridu. Għall-kulazzjoni hemm il-konsegwenza. Aħseb ħajkun l-azzjonijiet tiegħek ħalli l-konsegwenzi jkunu tajbin għalik u għal ta' madwarek. Nawguralek.